L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom hawn preżenti u l dawk kollha li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għamil l-imwiet li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin ninġeddu fuq dal-artar dak li ġara fuq il-Kalvarju, però bid-differenza mingħajr it-tixrid tad-demm. Ejjew għalhekk nitolbu l-mulej jenna u l-Ommu Marija li kienet preżenti fuq il-Kalvarju biex inkunu denji u niċċelebraw lill-Ewkaristija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min-naħa tiegħi se jkun ar-Ruħ Lawrence Balzan. Int dawl ta' kull min jemmen verament fik mulej ħniena. Int il-mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Int il-ferħ veru ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna b'nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti irġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġuda rasaq lejn Ġuseppi u qallu: Iddew Sidi, ħajitkellem il-qaddej tiegħek u jgħid kelma f'wudnejn Sidi. La tadabx għall-qaddej tiegħek għax int bħal Farun. Sidi kellem lill-qaddejja tiegħu u staqsihom: Għandkom missier jew ħu? U aħna weġibna lil Sidi: Għandna missier xieħ u tifel żgħir bin xjuħitu. Ħuh miet u minn ta' ommu baqa'u waħdu u missieru jħobbu. U intet lill-qaddejja tiegħek: Niżluli hawn ħanixħet għajnejja fuqu. Jekk ħukom iż-żgħir ma jinżilx magħkom, ma tarawx iżjed wiċċi. U ġara li meta tlajna għand missieri il-qaddej tiegħek ħabbarnielu kliem Sidi. Meta mbagħad qalilna: Erġgħu morru u ixtru ftit qamħ. Aħna qednielu: Ma nistgħux ninżlu hemm, jekk ikollna magħna ħuna iż-żgħir ninżlu, għax ma nistgħux naraw wiċċ dak ir-raġel jekk ħuna iż-żgħir ma jkunx magħna. U l-qaddej tiegħek missieri qalilna: Intom tafu li tnejn weldiet li marti u wieħed telaq minn ħdejja u jiena qed qattaħ biċċiet u sissa ma rajtux iżjed. U jekk issa teħduli lil dan ukoll minn quddiem wiċċi u tiġrilu xi ħsara, intom tniżluli xjuħiti fil-qabar bilali. U Ġuseppi ma felaħx iżomm iżjed quddiem dawk li kienu madwaru u għajjat. U ħorġu kulħadd minn quddiemi u ma kien hemm ħadd ħdeh meta Ġuseppi wara ruħu lil ħutu u hu għajjat u beka. U semmawh l-Eġizzjani u semmawh ukoll in-nies kollha tad-dar il-Farun. U Ġuseppi qal lil ħutu: Jiena Ġuseppi, għadu ħaj missieri, u ħutu ma felħux iweġbuh għax baqgħu mibluwajn quddiemu. U Ġuseppi qal lil ħutu: Ersqu lejja, u ma resqu leh u hu qalilhom: Jiena Ġuseppi ħukom li intom bettuni għall-Eġittu u issa la talux u la tinkeddux għax betuni għal hawn għax biex tibqgħu ħajjin intom Alla bagħatni hawn qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej.
ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel il-Giuseppi mibjuħ bil-sir. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' unqu sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-poplu ħelsu, għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu fideħ ġidu kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Iż-żmien huwa mitmum, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Matew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu, intom musejrin xandru u għajdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu ix-xjatin. B'xejn ħattu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa għat-triq, la żewġ il-biesi, la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixraqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha s-sliem tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemi, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru t-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Emmnuni ma nafx fejn sa nibda u x'ħanfisser l-ewwel lezzjoni ta' Giuseppi jew il-Vanġelu għax tnejn huma tant sbieħ, tant hemm xi tgħid fuqhom u dwarhom illi. Imma ħa ngħidilkom ta' Giuseppi, għax din ftit nafuha. Qegħdin nisimgħu anke l-bieraħ l-istorja ta' Giuseppi mibjuħ minn ħutu. Sawa hawnhekk wasalna issa. Fil-Kanan wasal il-ġuħ u Ġakob bagħat it-tfal, 10 tfal, għallhom morru l-Eġittu, ixtru l-qamħ, għax ħammutu bil-ġuħ. M'hemmx tagħmel, għallhom mhux l-Eġittu, hemm ġejt, hemm qamħ. Giuseppi kien ħażen il-qamħ, tinsewx. U dawn marru. U Giuseppi għarafhom il-ħutu li kienu bijgħuh u ma għarfuħx. U l-bieraħ rajna u smajna, għallhom beda jistaqsikum, għallhom intom missierkom għadu ħaj, u lulu xieħ, kien Ġakob missierhom, xieħ għadu ħaj, għallilhom u għandkom xi iktar ħutkom, għallulu iva għandna wieħed iż-żejr net, Benjamin li kien ħu Giuseppi, preċiż ħu Giuseppi, għax l-oħrajn kienu ħut
Giuseppe mill-missier, l-ommijiet kienu differenti. Benjamin kien ħoħ l-istess missier u l-istess som, Rakele kien ommu. U Giuseppe jisma. U tawhom il-qamħ, imma żamm il-Ġuda priġunier. Għallhom biex meta terġgħu tiġu, iġġibu magħkom il-Benjamin. Issa, niġu għallu. Ġuda imħasseb beżan, resaq quddiem dan il-viċi re, quddiem ħoħ, ma kienx jaf Giuseppe. U beda jikellmu u jgħidlu dak li għadna kemm smajna. Għallu missier ħaj, batna biex nixtru l-qamħ, sewwa, inti taf li t-tnejn kellu Rakele eżax titfal wieħed, kienu stess, Giuseppe. Għallu Ġuda, li smajna, U Giuseppe, nisemmaw jistax għala unek. Giuseppe xinsemma l-Ġuda jirrakkonta. Ħanaqra. Giuseppe ma felaħx iżom miżjed u żgow. Quddiem dak u għajjat u ħorġu l-barra kollha kemm intom. U baqgħu Giuseppe u dawk l-10 ħuti. U Giuseppe għallilhom min kien u beka bil-gbejl. Tant beka li semmewh l-Eġizzjani. U għallilhom dik is-sentenza sabiħa. Jien Giuseppe ħukom missierei Ġakob, missierei għadu ħaj. Mamma mia. U ħutu ma qed naqra ta' ma felħux u weġbuh għax beqgħu mibluh. Maħna qegħdin nisemmu sewwa naraw sewwa. U Giuseppe għalilhom ersqu lejja. Jien Giuseppe ħukom isemgħuha biex ma nagħmlu qatt affarijiet li ma jixrqux. Jien Giuseppe ħukom li intom betuni għall-Eġittu inkixaf kollox. U issa la tagħlux u la tinkeddux għax betuni għal-hawn, għax biex tibqgħu ħajjin. Ġara dan, ara kemm bniedem talla. U nkixfet l-istorja. U Giuseppe ħaffrilhom, u Giuseppe għannaqhom miegħu, u Giuseppe bagħat iġib biex jiġi missieru Ġakob li kien fil-Kanan u ħoħ żgħir Benjamin u komplew jgħixu l-Eġittu. Ekku ħuti min iħares il-kelma ta' Alla sa minn din id-dinja stess jippremjah. Giuseppe jsir il-viċi re, mhux biss imma jagħtih ix-xorti li jibqa' jara lil missieru Ġakob ħaj u lil ħoħ Benjamin. Ejjew għalhekk ħuti fuq l-eżempju ta' dan Giuseppe mibjuħ minn ħutu, aħna wkoll meta niġu wiċċ b'wiċċ biex nażlu bħalma ġew wiċċ b'wiċċ biex jażel, jiksirx il-liġi tal-Alla jew iħaresha meta ġej tentat mill-mara tal-Farun, Giuseppe tafuha l-istorja, Giuseppe jażel il-liġi ta' Alla akkost li bata, imma Alla ippremjah u ippremjah bil-kbir. Hekk ukoll jagħmel minna meta aħna nħarsu u nosservaw il-liġi tiegħu. Ilqumu bil-wiefa.
Ħuti Jeżis nitolbu lil Ġesu Kristu dejjem ħaj biex jidħol għalina għall-Knisja fil-pajjiżi tal-missjoni u f'dawk li jeħtieġu evanġelizzazzjoni ġdida nitolbu. Għal nazzjonijiet li ma jirrispettawx id-drittijiet fundamentali tal-bniedem nitolbu. Għal familji mifrudin minħabba in-nuqqas ta' ftehim nitolbu. Għal erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew ħuti b'ħerqa kbira t-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Walla Missier dan it-talb inresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Għad fħilu l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Beħ ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Is-smewiet u l-art osanna fil-għolak, imbierek minn ġej, osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew, għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek Lawrence Balzan. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Marra Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu. Imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih, ejjew ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna jitqaddis ismek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Aħfrinna dnubietna. Il-minu ħati għali la ddaħħalniex fit-tiġrib, ħallisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħin aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għid kelma waħda, id-demm ta' Kristu.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din l-Ewkaristija li għamilna fl-imkien. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli. Nitolbu, issa li mlejtna b'għajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Inselmu l-Marija qabel immorru minn hawn. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħanismakom. Sliem għalik Marija, bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna ta' Pinu, lontana